Fi żmien il-miliet huma tfal li joħolqu l-atmosfera ta' briju u entużjażmu fil-familja. Ħerqana jistennew jum il-miliet biex Santa Claus iġibilhom ir-rigal taħt is-siġra tal-miliet. Iżda dik li hija tradizzjoni ta' kull sena li forsi ħafna mit-tfal jistennewha bidriet ma tiġix għal kulħadd. Sentejn ilu xkejken Quiven ma kellux din ix-xorti għaliex minflok jiftaħ ir-rigali għadd tal-miliet jirkupra mill-ewwel intervent tiegħu fl-Ingilterra fejn kien għadu kif telef id-dawl minn għajna waħda. Illum Quiven ma jarax kompletament minħabba t-tumur li kellu f'għajnejh it-tnejn. Tkellimna ma' ommu Karen li stqarret kif minn dejjem kellha dubi kbar fuq saħħet it-tifel, speċjalment fuq il-vista tiegħu anke jekk tobba qalula mod ieħor. Kont qed intieħ il-botil u bid-dawl tal-bozza ma kienx jala għajnejh. U rajt isu xaħam ġol ħabba tal-għajn. Min hemm ħajjet il-familja nbidlet għal kollox telgħu l-Ingilterra f'dak li spiċċa kien l-iktar miliet kiefer għal-jom li l-binhom iż-żgħir bdew jaraw jitlef il-vista ftit ftit. Ġo qalbi ngħid għalija jiena għalija personali xurta nħoss ngħid naqa' fil-miliet. Ġralu li ġralu fim. U anke dik il-ħaġa immorru per każu Christmas shopping u hekk. U tfal l-oħrajn jgħidu ara ma kemm hawn dawl ara ma u tiegħi ma jgħid xejn se tħossan ħaġa fik. Iżda Quiven xorta waħda jirnexxielu jduru jilab madwar id-dar tiegħu kif ukoll iżur lil xi ħadd mill-ġirien li tant iħobbuh. It-tifel illum qiegħed jirnexxielu jibda jikseb ċertu indipendenza, iżda l-missier għad hemm mumenti diffiċli ħafna. U għalih kulħadd bil-għaxu covers għandu, għajnejh m'għadhomx hemm, neħħomlu. U għalih kulħadd l-istess għax dak kull flaxija ngħidlu ħanqala lek il-covers. U jgħid li qla tiegħek l-ewwel. Ngħidlu qlajthom tiegħi. Jgħidli ma laqla li tiegħi. Naqla li tiegħu, nitfaħħomlu ġo l-ilma apposta, bad filgħodu naħslu nerġa' nlibbishomlu. Dik kull darba pjaga, tiftaħ pjaga, bdejta naqa'. Kull sena jitilgħu l-Ingilterra u jħallu l-kumplament tal-familja warajhom. Quddiem realtà bħal din imnalla kienet il-Malta Community Chest Fund li tagħthom l-għajnuna. Lill-familja ta' Quiven li strina li ssir l-għada tal-miliet nissilhom bissima meta jaraw id-donazzjonijiet ta' poplu ġeneruż u waqt l-istrina jaraw is-somma tiela. Somma li hija garanzija għal Quiven u l-familja tiegħu li kull meta jkollhom bżonn huma se jsibu l-għajnuna. Mbagħad meta tgħaddiminna u tara x'ħadd fis-sens fl-għajnuna li ħadd, u mbagħad meta nara ħadd l-affaqgħu il-flus til-għajn u l-għajnuna nibda nikbi isni irbaħt il-lotterija x'ngħid jekk tiġi bżonn, però ħassibhom.